Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Mark Musu spjega li reviżjoni tal-pensjoni tal-irtirar qed issir biex fuq medda ta' snin jonqos id-distakk fi dħul pensjonabbli massimu bejn persuni mwilda qabel 1962 u oħrajn li twildu wara. Qal li dan id-distakk kien inħoloq b'riżultat ta' riforma li saret fil-pensjonijiet fl-2006. Minn dan l-aġġustament fil-pensjoni matul ix-xhur li ġejjin mistennija jibbenefikaw madwar 26,000 persuna, inkluż dawk li jirċievu l-pensjoni tar-Romol. Jinħadmu l-aġġustamenti għal pensjonanti li twildu qabel 1962 illi tikkonċernhom iż-żieda fi dħul pensjonabbli massimu, l-aġġustament ukoll li qed isir kull sena fil-pensjoni tar-Romol u anke għal pensjonanti tas-servizz. L-ewwel pensjonanti ħajkunu qed jitħallsu l-ġimgħa d-dieħla, ovvjament il-kumplament jinħadmu matul il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Is-Sur Musu kompla jgħid li għaddej ukoll il-proċess biex ikomplu jitjiebu l-pensjonijiet tar-Romol. Dan il-proċess jinsab fir-raba' sena tiegħu u qal li meta jintemm fl-2027 il-pensjonanti Romol kollha ikunu qed jirċievu l-istess rata ta' pensjoni li kienu jirċievu l-konjiġi tagħhom kieku għadhom ħajjin. Mark Musu qal li l-pensjonanti tas-servizz mill-ġdid se jkollhom żieda fil-pensjoni ta' sigurtà soċjali tagħhom. Dan għaliex l-ammont tal-pensjoni tas-servizz li ma jiġix ikkunsidrat għal fini ta' pensjoni ta' sigurtà soċjali se jogħla b'200 euro u jilħaq it-3,666 euro. Mark Musu qal ukoll li bdiet tapplika wkoll iż-żieda fir-rata tal-bonus għal familji li jkollhom it-tielet wilt jew aktar. F'dan il-każ familja titħallas 1,500 euro, żieda ta' 500 euro. Spjega li daħlet fis-seħħ ukoll iż-żieda flotja li jirċievu l-konjuġi meta jingħaqdu fi żwieġ jew unjoni ċivili, żieda ta' madwar 340 euro fuq ir-rata ta' qabel. Il-Ministru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-iktar miżura b'saħħitha hi tal-pensjoni massima nazzjonali ta' dawk li twildu qabel l-1962. L-impenn soċjali anke f'dan il-budget kien wieħed b'saħħtu immens qed nitkellmu fuq nefqa ta' 2.3 biljuni. Imma għandna 3 miżuri ħajtħlu fis-seħħ issa. Il-Ministru Falzon qal li l-Ministeru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal wettaq il-miżuri kollha li wieħed fl-aħħar 7 budgets.